Il-Fondazzjoni għall-Aċċessibilità tal-Informazzjoni Teknoloġika, il-FITA, ħabbret portafol ta' 6 servizzi għal persuni neqsin mid-dawl. Stanley De Bono, il-kap eżekuttiv tal-FITA, fisser kif huma jgħinu ma' 650 persuna b'diżabilità kull sena u dawn is-servizzi ġodda se jkomplu jtejbu l-kwalità tal-ħajja tan-nies. Huma ġabra ta' servizzi li l-FITA toffri speċifikament għal persuni nuqqas ta' dawl. Fil-waqt li l-FITA in ġenerali taqdi l-persuni b'diżabilitajiet kollha, però din il-ġabra ta' servizzi ġiet revamped skont l-istandards ġodda li ħajħorġu s-sena d-dieħla fil-fatt. Allura ġiġa antiċipajna l-kambjamenti li hemm bżonn. U x'inhu s-servizz offrut kollha għandhom għan wieħed, dak li jagħtu soluzzjoni kompluta mill-qasam tal-ICT lil persuni neqsin mid-dawl. Bħal meta nitkejdu aħna għandek il-braille embossing, speech għal min għandu visual impairment li l-computer jkun jista' jitkellem, ICT training fuq information sessions. Servizz ieħor huwa il-Help Desk Support li bażikament jagħti l-appoġġ meħtieġ fuq bażi long term, filwaqt li hemm ukoll servizzi ta' konsultazzjoni. Finalment, hemm ċertifikati ta' aċċessibilità. Dawn jevalwaw il-livell tarfin tal-persuni neqsin mid-dawl u jqabluh ma' dak internazzjonali. B'hekk ikunu jistgħu jassiguraw l-indipendenza tal-persuni, irrispettivament mill-assistenza teknoloġika li jiddependu fuqha. Preżenti għad nedija ta' dawn is-servizzi kien hemm is-Segretarju Parlamentari għad-Drittijiet ta' Persuni b'Diżabilità Justin Caruana u Segretarju Parlamentari għat-Tkabbir Ekonomiku Jose Herrera. It-tnejn għamlu enfasi fuq il-bżonn li dejjem titqajjem kuxjenza u jissaħħaħ l-użu tal-ICT fost il-persuni b'diżabilità.